il-battalja bdiet uffiċjalment. Il-voti bdew jintefgħu. 17,500 membru tal-Partit Laburista huma eliġibbli li jivvutaw fl-elezzjoni għal ħatra ta' Prim Ministru ġdid u lider tal-Partit Laburista. Tul il-jum tal-erba sar l-early voting kemm fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tal-Ħamrun kif ukoll f'Għawdex. Fil-fatt, sa minn kmieni filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista der id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u diversi votanti tul il-ġurnata deru jixtu l-vot tagħhom. Qabel ma bdiet din it-tellieqa għal-leadership kienu madwar 10,000 dawk eliġibbli li jivvutaw. Dan ifisser li fi ftit jiem biss il-lista kważi rdupjat. Is-Sibt se jkun hemm post wieħed f'kull distrett elettorali fejn it-tesserati Laburisti se jkunu jistgħu jivvutaw. Il-votazzjoni tibda fit-8 ta' filgħodu u tibqa' sejra sa 8 ta' filgħaxija. Hekk kif jalqu l-postijiet ta' votazzjoni, il-kaxxi jiġu trasportati lejn iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn hemmhekk se jkun qed isir il-lat tal-voti. U mistenni li fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu jitħabbar il-mexxej ġdid tal-Partit Laburista. L-aħħar diskors ta' Joseph Muscat se jsir nhar il-ġimgħa f'Kordin. Filwaqt li l-għada tal-votazzjoni jsir l-ewwel diskors mill-kandidat rebbieħ li l-ġimgħa d-dieħla jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala Prim Ministru ġdid.